Grazzi ta' din il-għodwa ġdida, grazzi ta' dan il-jum sabiħ, grazzi ta' din l-Alla tiegħi, kollox minnu ġej. Grazzi ta' biblioti kollha, grazzi tal-inħobb l-bnadmi. Grazzi tal-inħajna għadna f'ġisem wieħed ħaj. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom l-koll. Miegħek ukoll. Eżis ħutin tħejjew għal din l-Ewkaristija, illum il-ħamejs, il-jum li fakkarna l-Ġesu tagħna dan is-sagrament tant għażejs, hekk ngħidulu grazzi, u fl-istess ħin huwa l-jum li fih nitolbu għal qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji, nitolbu għal vokazzjonijiet, eżis ħuti, biex il-Mulej jibierek il-Knisja tiegħu ħafna u xekk li jażlu li jservuh f'ħajja saċerdotali, reliġjuża jew missjonarja. Ħaniqfu ftit fiskiet u l-Mulej nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Int mallem tajjeb tagħna Mulej ħniena. Mulej ħniena, Int ir-rajji tajjeb tagħna Kristu ħniena. Kristu ħniena, Int sultan ħanin tagħna Mulej ħniena. Mulej ħniena, Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddies għal mejtin kollha tal-familji ċefaji u magro. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek missier, saħħaħ fina l-ispirtu tal-uliet adottivi tiegħek biex jistħoq ilna niksbu l-wirt li inti wettna, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien ġitni l-kelma tal-Mulej u qalli: O bniedem, int qiegħed man-nies ta' rashom jibsa. Għandhom l-għajnejn biex jaraw, imma ma jarawx. Għandhom il-widnejn biex jisimgħu, imma ma jisimgħux, għax huma nies ta' rashom jibsa. Issa int, o bniedem, kumija kull ma jeħtieġlu wieħed eżiljat u itlaq binar qudiemhom. Tbiegħed minn fejn int u qudiemhom stess itlaq lejn post ieħor. Għandhom nejn jintebħu li huma nies ta' ras ibsa. Ħejji binar qudiemhom il-meħtieġ tiegħek. Qisu l-meħtieġ ta' min sejjer fl-eżilju. U fil-għaxija oħroġ qudiemhom bħal wieħed ħireġ għall-eżilju. Ħaffer toqba fil-ħajt qudiemhom u oħroġ minna. Ġor kollox fuq spallej qudiemhom u oħroġ fid-dlam. Qatti wiċċek biex ma tarax l-art, għax jien għamiltek sinjal għad-dar ta' Iżrael. Jien għamilt kif ordnali l-Mulej u binar ħejjejt il-meħtieġ tiegħi. Qisu l-meħtieġ ta' min sejjer fl-eżilju. Fil-għaxija ħaffir toqba fil-ħajt bidi stess. Imbagħad ħriġt qudiemhom fid-dlam bis-sorra fuq spallejja. L-għada fil-għodu l-Mulej kellimni u qalli: O bniedem tan-nies ta' rashom jibsa ta' dar Iżrael, ma staqsewkx x'inti tagħmel? Mela ejdilhom, hekk jgħid il-Mulej kontra l-prinċep li hemm Ġerusalem, i din is-sentenza.
u kontra dak kollha ta' Iżrael li tinsab fiha. Ejdilhom jiena sinjal għalikom, kif għamilt jienek qatt jagħmlu lilkom fit-tiruflament u fl-eżilju qatt tmorru. U l-prinċep li hemm fosthom qatt jerfa' s-sorra tiegħu fuq spallejh fid-dlam u jħaffer toqbra fil-ħajt biex joħroġ minnha u jagħti wiċċu biex ma jkunx jista' jara l-art b'għajnejh. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Ġarbu u kiddu lill-ola loli. Ma ħaris il-kmandament tiegħu. Reġġaw lura u naqsu bħal missirijietkom. Awġu triqtom bħal ark li qarrab bik. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Reġġux fuq l-eljiet tagħhom. Kebsulu ejra bl-idoli tagħhom. Samma b'dan Alla u nxtelet l-għada u warra pal kollox lill-Iżrael. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Ħalla fidejn l-għadu u l-arka tiegħu fejn kien hemm il-qawwa u l-glorja tiegħu. Tella għas-sejf il-poplu tiegħu. Ħada bl-aħraġ kontra wirtu. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kum. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu u qallu: Mulej, xi kemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu sa 7 darbiet? U Ġesu wieġbu: Ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna tas-smewiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-sinjur ordna li jinbih hu, martu u liedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej inxteħet qudiemu jitolbu jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inroddlok. Is-sinjur ġitu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minn u beda jafsu. Ħallas dejnek, qallu. Il-qaddej sieħbu nxteħet qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu: Stabar ftit bija u nroddlok. Imma dak ma ridx jaf, maru xeħtu l-ħabs sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddejja raw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-sinjur bata għalih u qallu: Ja qaddej ħażejn, meta jiena ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenn għal sieħbek kif ħannejt jien għalejk? U saħan bl-aħrax is-sinjur għalih u taħ fidejn min jaħru sa ma jrott kull ma kellu jagħti.
Hekk jagħmel lilkom missier li hu fis-smawiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Kif temm dan id-diskors, Ġesu telaq mill-Galilija u mar il-Ludija fl-inħawi l-hemm mill-Ġordan. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb eżisħut il-kol kemm aħna xi darba jew oħra fil-ħajja tagħna esperjenzajna xi ħaġa li qalilna xi ħadd. Li forsi f'dak il-mument ma ħadniex gost bija, xi twissija xi ħadd li jipprova jiftħilna għajnejna. U dak il-ħin qarrasna ftit wiċċna. Però mbagħad għadda żmien. U indunajna li dik il-ħaġa kienet ta' ġid kbira għalina. U forsi aħna minnek lil xi ħadd u ġranna l-istess, xi ħadd li ippruvajna niftħulu għajnejh. U dan forsi ħalih. Però mbagħad għadda żmien u din il-persuna ntebħet li dak li jedniela kien għal-ġid tagħha. Hekk għamel Alla fl-ewwel qari tal-lum permezz tal-profet Eżekjel, x'inqallu lil Eżekjel. Qum u ilbes u xek bħal wieħed eżiljat u mowru oħroġ bil-lejl mis-swar u xek. Hekk irid jgħidlu biex tkun ta' eżempju ta' x'se jiġrilhom huma jekk jibqgħu websu rashom. Mhux b'kastig tal-Alla eżisħut Alla ma jikkastigax. Imma b'konsegwenza tal-għażliet ħżiena li kienu qegħdin jagħmlu. Alla qed jgħidilhom għal-ġid tagħhom, jiftħilhom għajnejhom għal-ġid tagħhom, huma jwebsu rashom eżisħutej u jibqgħu sejrin fit-triq żbaljata tagħhom. U allura ħajbatu l-konsegwenzi. U naħseb din l-ewwel tagħlima li rridu nieħdu mill-qari tal-lum eżisħutej. Min iħobbok mhux dejjem sa jgħidlek dak li tieħu gost bih. Xi drabi jgħidlek xi ħaġa biex jiftaħlek għajnejk. U forsi jien f'dak il-mument ma tieħux gost. Imma jkun qed jgħidilek għal-ġid tiegħek għax iħobbok. Mod speċjali Alla tagħna jagħmilha din li ma missier li jħobb verament lill-uliedu ma jwissihomx, ma jċanfarhomx forsi wkoll meta meħtieġ u dan jagħmlu għal-ġid tagħhom. Bil-maqlub minn ifisset mhux ta' bxejn il-Malti jgħidilna li l-fsiet iħassar l-ulied għax hekk hu. Il-fsiet ifisser u x'hekk li lill-uliedek ma tiftħilhomx għajnejhom meta meħtieġ. Il-fsiet ifisser li l-uliedek ma tħejjihomx għal ħajja ta' meta jikbru u rridu jħabtu wiċċhom mad-diffikultajiet tal-ħajja. Il-fsiet ifisser li l-tfal għadhom żgħar tagħmlilhom ġenna tal-art kif trid. Però dejn mhijiex ir-realtà li jridu jgħixu bħala adulti u għalhekk tagħmlilhom ħafna iktar ħsara milli ġejt. Il-missier u l-omma lejn bħal Alla kif jagħmel Alla. Lill-uliedhom iwissuhom, jiftħulhom għajnejhom, juruhom li jħobbuhom, però ma jfiżduhomx. Il-Vanġelu tal-lum ukoll Ġesu qed jagħtina tagħlima jibsa. Pietru derlu li qed jgħid xi ħaġa kbira. Kemm il-darba għandi naħfirlu hija sa 7 darbiet? Huma ħafna 7 darbiet. Imma hemm il-limiti u Ġesu jgħidlek ma ngħidlekx sa 7 darbiet. Imma sa 77 darba jiġifieri dejjem tittaħfer. Jibsa ta' eżisħuti. Żgur li naħseb li hija l-iktar ħaġa jibsa li jitlob minna l-mulej. Però bħal eżempju jtina parabola li tenna ħafna ta' di parabola sabiħa immens. Mela l-ewwel ikun hemm sultan jgħidilnu x'hekk li beda jagħmel il-kontijiet u ġibulu wieħed li kellu jagħti 10,000 talent. Issa aħna ma nifhmux kemm huma 10,000 talent, in-nies dakinhar kienu jifhmu. Talent il-valur tiegħu varja maż-żmien, imma bew wieħed ieħor fi żmien Ġesu kien ammont kbir ta' fidda, talent wieħed ta' xi 35 kilo ta' fidda. Immaġinaw 10,000 talent kemm kienu. Infatti n-nies qatt ma kienu jaraw talent, in-nies komuni.
It-talenti kienu dak li jsir il-budget tal-Imperu Ruman bijom biex niftehmu. 10,000 talent kienu somma kbira enormi li rrid jgħidilna Ġesu li dan il-bniedem minkejja li qallu stabar ftit bija kollox inrodluk mhux vera ma setax irodlu. Però notaw ftit x'in talbu jaħfirlu. Is-sultan ħafirlu x'in talbu jaħfirlu. Ħafna drabi din insejna ninsistu fuqha ta'. Daqs kemm importanti li wieħed jaħfer, daqshekk ieħor importanti li wieħed jitlob maħfra ta' meta jinduna l-iżbalja mhux biżejjed ta'. Jekk inweġġajt qalb xi ħadd mhux imur inqer flok ma nitlob maħfra. Ma l-ewwel nitlob maħfra u mbagħad immur inqer. Eżis ħutej. Anke bħala knisja żbaljajna ħafna f'din. Mhux dejjem insistejna fuq il-ħtieġa li nitolbu maħfra. Meta nweġġa' lil xi ħadd u nintebaħ, ma rridx nagħmel ta' birruħi ma ġara xejn. Ma tagħmilx sens. Jiena rrid numilja ruħi u dik il-persuna nsibu ngħidil isma' ħfirli, żbaljajt, skużani. Kemm imbagħad ikun iktar inqas diffiċli għal persuna li nkunu għaġġajna li taħfrinna wkoll. Eżis ħutej. Mena l-ewwel parabola dak is-sultan ifisser Alla. Dak l-10,000 talent dik is-somma enormi li qatt ma seta' jrodda lura l-qaddej ifisser id-dejn li għandna aħna malla. U li meta Alla nitolbuh jaħfrinna, avolja ma nistgħu qatt nroddulu lura, Alla jaħfrinna. It-tieni eżempju, meta dak ħareġ u ltaqa' ma' qaddej sieħbu li kellu jagħtih mid-dinar, dinar kienet il-paga normali ta' ħaddiem komuni ta' ġurnata. Kull ġurnata ħaddiem komuni kien jaqla dinar. Mela 100 ġurnata xogħol. Li dan il-qaddej seta' jroddomlu lil sieħbu, ma dan ma rridx. Talbu jaħfirlu ma rridx jaħfirlu. Allura x'in it-tagħlim eżis ħutej? Jiena meta xi ħadd jonqosni u nsiba diffiċli biex naħfer, irrid niftakar li d-dejn li din il-persuna għandha miegħi mhux paragunat mad-dejn li jien għandi Alla. Kif nista' nippretendi nitlob l-Alla jaħfirli jekk jiena ma rridx naħfer? Kif jista' Alla jagħtini dik il-grazzja li jien ma rridx nagħti lil ħadd ieħor eżis ħutej? Fuq kollox eżis ħutej il-maħfra hija grazzja tal-Alla ta'. Kull wieħed u waħda minna żgur li hemm xi persuna li qed insibuha diffiċli naħfrula. L-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu rridu nitolbu għalija għal dik il-persuna u nitolbu għalija għalina biex il-mur jagħtina l-grazzja tal-maħfra. Għax wara kollox il-maħfra mhux biss rigal lil persuna li tkun naqsitna, ma fuq kollox hija rigal lilna nfusna x'min jaħfer ikollu l-paċi f'qalbu u jgħix fil-paċi tal-qalb. Kemm hu sabiħ il-messaġġ tal-qari tal-lum eżis ħuti kieku ngħixuh, kieku nifhmuh, kieku nożżuh u kieku nfittxu li ngħixuh fil-ħajja tagħna. Ta' bilħaq ikollna l-paċi tal-qalb dik li tant nixtiequ. M'hemmx imħabba akbar minn ta' min huwa lest li jitlob maħfra u jaħfer, jitlob maħfra lil min jonqosu u jaħfer lil min naqas lilu. M'hemmx paċi u m'hemmx imħabba ikbar u isbaħ minn ta' dik il-persuna. Jew nitolbuh bil-qalb il-mulija tijjielna dil-grazzja biex hekk ta' bilħaq aħna nkunu nixbħu lilu u x'hekk kif nistennew nixtiequh li jaħfer lilna aħna bħalu nkunu lesti li naħfru lil xulxejn. Kieġobkom qumu bil-wieqfa. Ħut induru lejn Alla l-missier u nitolbuh jiftħinna qalbna għal maħfra u l-imħabba. Ngħidulu għalhekk ħeġġeġ fina mulej in-nar ta' mħabbtek flimkien. ħeġġeġ fina mulej in-nar ta' mħabbtek. Għall-Papa, għall-isfijiet u għas-saċerdoti sabiex ikunu dejjem eżempju u strumenti ta' rikonċiljazzjoni nitolbu. ħeġġeġ fina mulej in-nar ta' mħabbtek. Għas-soċjetà sabiex tinqeret minn ġofija darba l dejjem il-vendetta u s-saltan il-paċi nitolbu. ħeġġeġ fina mulej in-nar ta' mħabbtek. Għal min hija tibgħat il-konsegwenzi ta' xi azzjoni ħażina li rċieva sabiex jasal jader u jaħfer nitolbu.
ħeġġeġ fina mulej in-nar ta' mħabbtek. għalina sabiex din l-Ewkaristija li qed nieħdu sehem fija taħlisna minn kull sens ta' indifferenza u mibeda nitolbu. ħeġġeġ fina mulej in-nar ta' mħabbtek. Illum il-ħamis Ġesu ngħidulek grazzi, grazzi tal-Ewkaristija, grazzi tal-li tatina lilek innifsek fil-kelma u fil-ġisem u d-dem imqaddes tiegħek mulej x'konna nagħmlu aħna mingħajrek kieku mulej. Nitolbuk għas-saċerdoti, għal-reliġjużi, għal-missjonarji biex tqaddishom u tressaqhom dejjem aktar lejk mulej. Nitolbuk għal-vokazzjonijiet, għas-seminaristi tagħna, għal dawk li qed issejjaħ tfal u żgħażagħ biex iwieġbu għas-sejħa tiegħek mulej. Nitolbuk għal-familji tagħna li huma l-art li fija inti tiżra l-vokazzjoni tiegħek biex ikunu familji skont qalbek, ikunu familji fejn hemm int, fejn tagħmar int mulej. Nitolbuk mulej għall-anzjani, għall-morda, għall-persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Nitolbuk għall-emigranti, ħafna minnhom isegwu dil-quddiesa. Nitolbuk għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali persuni li għaddejjin xi mument jiebes fil-ħajja, xi mument mudlam, xi mart mentali, depressjoni jew problemi oħra. Nitolbuk għal paċi fid-dinja mulej, fid-dinja tagħna li fija tant inkwiet u ġlied. Nitolbuk int nissel fil-qlub tal-bnedmin ix-xewqa għal paċi u fiskiet nofrulek it-talba tagħna. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet li bl-umilta kbira qegħdin inresqu quddiemek u għamil minna l-koll strumenti tal-paċi u tal-imħabba fost ħutna bi Kristu Siedna. Amen. Imbirek insin tal-ħol inkollu għax fintju bitek tal-ħobs nofrulek frotta dil-art xol dawn li dej għalina jisir tal-ħajja l-ħobs imbirek imbirek int għal dejjem amen. Imbirek int għal dejjem amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ism għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ħares bis-sliem mulej lejn il-Knisja tiegħek u ilqa l-offerti li qiegħda tagħmilek għax kuntent fil-ħnina tiegħek li tajta l-grazzja li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll Nerfew qlubna l-fuq. nerfawhom lejn Nissu il-mulej ħajr lill-mulej Alla tagħna. hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqta ta' mħabba, niftakru fil-mewt tiegħu, f'ida ħajja, nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisinu l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ori tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija,
Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati bħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, il-ġisem inqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu nsamma rabbiet bis-salit. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14 mal-Isqof tagħna Anton mal-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ħutna il-mejtin kollha tal-familji Ċefaj u Magro. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina ngħidu fil-missierna. Żewġ għodot li jenuna biex naħfru, eżisħutej. L-ewwel nett nitolbu għal persuna li tkun weġġetna nitolbu għalija bil-qalb, b'sinċerità, u t-tieni nitolbu lil mulej jagħtina lilna l-grazzja tal-maħfra. Il-maħfri hija grazzja li Alla jagħtiha lil min jitlob ilu, waħedna ma naslux, imma Alla żgur li jagħtijilna. Ejjew nitolbu ilu bil-qalb fil-waqt li ngħidu missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Wala ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni, ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-biġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek saltna l-qawwa l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trejt fija
int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. ومياك وكل Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li تنهد نبيت الدنيا هنا لينا. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Sant. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħid nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. مولاي ما يسحقليش تدخل تحت السقف تاعي ازديت كلمة واحدة وروحي تكون مفيقة. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem għamlu. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Jekk tinsab bilanċ għal-ħajja, ejja wara Ġesu. Jekk trid żgur issib il-paċi, ejja wara Ġesu. Jekk qed tgħix mingħajr raġuni, Ġesu, jekk trid żgur li tgħix fl-imħabba, ejja wara Ġesu. U bis-sitriq li twassalna u l-verità li ddawwalna u bis li jagħti l-ħajja. Ejjew ħalli nimxu wara. Jekk tinsab magħfuż bil-ħtija, ejja wara Ġesu. Jekk trid żgur issib il-maħfra, ejja wara Ġesu. Jekk qed tgħix bla ebda tama', ejja wara Ġesu. Jekk trid żgur issib il-qawwa, ejja wara Ġesu. U bis-sitriq li twassalna u l-verità li ddawwalna u biss li jagħti l-ħajja, ejjew ħalli nimxu wara. Nejdulu grazzi bil-qalb lil-mulej, eżiskuti għal din l-Ewkaristija li ċċelebrajna nqumu bil-wieqfa u nejdu grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla,
waħfir li Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfir li Sinjur Alla. Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek is-salvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Siedna. Amen. U ħanajdu 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem tal-Umtana Marija, fġieħ 3 ijiem lill-ġisem tal-Umtana Marija dan fil-qabar, u nofruhom biex Umna Marija tehenna biex naħfru lil xulxejn, tehenna biex nitolbu maħfra lil xulxejn. U xek, minna slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbi, issa u fis-sija tal-mewta. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nberk inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbi, issa u fis-sija tal-mewta. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nberk inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbi, issa u fis-sija tal-mewta. O Marija li tħallit id-dinja mingħajr teba. Aqlanna l-grazzja noħorġu minna. Madonna mingħajr Tapinu Sultana tal-familja, Ħarstek ħarstek fuqna dejjem dejjem żomm. żomm. Il-mulej U ma'kom. miegħek U ukoll. berikkom Alla li jista' kollox il-Missier u Liban u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj Il-jum it-tajjeb lilkom il-koll. lilek ukoll. Slima liko xbejba mqazza ena ufeta nal-bnedmin ena ufeta